Meta tixtri mit-telebeħ ta' Kalamita għandek 14 ġurnata biex taħsibha. Aktar mistiedna waqt il-programm Kalamita tagħna tal-lum u miegħi issa fl-istudio żgħadu kemm ingħaqad Matteo Sgrasso. Nirringrazzjak tal-li l-qajt l-istadina u miegħek bħassoltu nitkellmu illum vera ras ir-randan u kulħadd aktar possi xejn attent, imma miegħek nitkellmu dejjem kif wieħed għandu jibda jieħu ħsieb dejjem il-figura tiegħu biex ngħixu wara kollox ħajja aħjar. Eżatt, u kollox jibda mill-moħħ Veronika. Eżatt, il-bidu naħseb huwa l-aktar diffiċli meta inti tiddeċidi li tgħid hemm bżonn nagħmel xi ħaġa. Eżatt, u l-ewwel trid tagħmel fil-fatt dak hu tkellimna anke qabel ma bdejna jiena u inti, l-importanti li taħfer mhux biss il-ħadd ieħor imma lilek innifsek ukoll. Aħna ħa nitkellmu fuq dan suġġett, jiġifieri l-ewwel naturalment issa anke bl ta' reġija nistgħu naraw anke naqra stampi, illi l-ewwel irdu nammettu illi hemm bżonn li xi ħaġa trid tinbidel. Eżatt. Inutli nibqa' ngħid għax torta dak jew torta l-ieħor, isma' is-sitwazzjoni tiegħi hija kif inhi, pereżempju għandi numru ta' Xaham żejjed, illi jekk mhux se nagħmel xi ħaġa fuqha, ħanibda nirriskja problemi bħal kolesterol, diabete, mar tal-qalb, barra minn fuq kulħadd anka il-kanċer li nafu li wassal anka minn ikel minn għażliet ta' ikel minn flok ikel iktar sustanzjuż, minn nuqqas ta' ċaqliq, minn nuqqas ta' eżerċizzju. Mela rrid ngħid isma' xbejn daqshekk xbajt hemm bżonn li ssir bidla. Mela xi ħaġa hemm bżonn li tinbidel. Number one. Number two, importanti ħafna li ngħid jiena naħfer li l-nifsi tali kont millum jiena mara jew raġel ġdid, kapitlu ġdid. M'għandix għalfejn nistenna l-ewwel ta' Jannar. Millum, kapitlu ġdid. Naqra kuraġġ ma' nfusna. Kuraġġ. U number 3, trid temmen fik innifsek li inti kapaċi tibdel id-destin tiegħek. Jiġifieri hemm wara fejnu. Illi, anzi number 2, tajjeb skużani kelli żball jiena nirrid illi nibdilha, I must change it. Tajjeb, u tajjeb li nifhmu wkoll illi jekk oġġett huwa faċli biex jinbidel, tipikament mhuwiex bidla b'saħħitha biżejjed. Jiġifieri dak li jkun jgħid li mhux faċli minflok ma nieħu biċċa kejk nieħu frotta, żgur li mhux faċli. Għax inti imdorri pereżempju tieħu l-ħelu, imdorri toqgħod bil-qiegħda minflok ma tagħmel daqsxejn eżerċizzju kif suppost, allura l-bidla trid tiċċallenġjak, trid tħoss illi hija ta' sfida. Però nistgħu nimxu għall-istampa li jmiss jekk jogħġbu tar-reġija. Fejn hawnhekk issa ħanaraw illi jiena irrid nieħu mhux ġast id-deċiżjoni li ħanibdilha, imma li jiena nibdilha. I can change it. Tajjeb, irrid nemmen li kapaċi nasal, għax hekk oġġett minn qabel ma tlaq ħanipprova ta' ma naħsibx li kapaċi, ma naħsibx li nasal, inti bdejt diġà fuq is-sieq il-ħażina. U kif kont qed tajb ħafna inti Veronika, kollox jibda mill-moħħ. Mela inutli jiena nagħmel li għandi nagħmel, però dak li jgħidulu l-mindset, jiġifieri ħsibijiet tiegħi mhumiex f'posthom, għax wara ftit tal-jiem ħanerġa' mura ħajja l-antika u ngħid jiena hekk nafni u kważi ngħid jiena hekk ikkundannata u għandi illi nibqa' hekk. Issa, importanti ħafna wkoll nistgħu nimxu għall-istampa li jmiss. X'se nagħmlu? L-ewwel nett, nemmi dik oħra. Il-bidla hija diffiċli qed jgħidilna hemmhekk, change is difficult. Not changing is fatal. Mela, il-bidla hija diffiċli, però jekk mhux se ninbidel, tista' tkun fatali għas-saħħa. Tajjeb da qed nitkellmu ovvjament fuq min huwa obeżi. Tajjeb fuq min għandu numru ta' kundizzjonijiet illi biċċa minnhom ġejjin mill-ikel u konsegwenza x-xaham żejjed. Issa, hemm min jistaqsi l-mistoqsija vera tajba, x'l-aħjar tkun irqiq u ma tiċċaqlaqx, jew inkella tkun imbaċċaċ imma qed tiċċaqlaq. U di tista' taħsad lil diversi nies li qed jarawna llum Veronika. Illi aħjar tkun imbaċċaċ u qed tiċċaqlaq milli irqiq u m'intix tiċċaqlaq. Ħansemmi ftit raġunijiet, waħda minnhom mhux bil-fors dak li jidher minn barra huwa riflessjoni ta' ġewwa. Ġifieri hawn min imur għat-test pereżempju għand it-tabib kull 6 xhur ngħidu aħna jew kull sena. Illi f'daqqa waħda minkejja li l-persuna tkun għadha rqieqa, isibilha jidra inti għandek hawnhekk il-kolesterol għoli, inti għandek hekk jew għandek hekk. Waqt li normalment ix-xaham meta jkun fuq barra u jidher jista' jibda jtik l-allarm, isma' għamel xi ħaġa ta' jista' jkun hemm problemi. Min ikun dak li jgħidulu skinny fat, jiġifieri irqiq, però pereżempju b'naqra żaq jew inkella jinnaf bil-ħibs kbar, jista' jkollu riski illi ma jidhrux daqshekk però hemmhekk ikunu. Mela number 1. Dan xi jfisser? Dan ifisser illi kulħadd għandu bżonn jiċċaqlaq m'hemmx raġuni ta' figura, hemmhekk qed naraw pereżempju illi dawk is-sitt nisa, Veronika, kollha jiżnu 70 kilo. Kollha kemm huma.
Imma x'inhi differenza? Id-differenza hija it-tul u anka naturalment l-istatura. Mela minkejja li dak li jkun jista' jiżen kulħadd l-istess ammont, ir-riski huma differenti. Għax nafu aħna, iktar minn qasira, tajjeb iktar jista' jkun hemm issues. Għal daqstant m'għandniex norbtu kollox ma' kemm niżnu, però aktar minn hekk ma' kemm għandna xaħam f'ġisimna. Ekku. Dik hija l-problema. Hemm isfel hemm dawk in-numri tgħidu li dak x'inhu 33.3 BMI pereżempju. Dak il-famuż BMI iktar ma jkun għoli, tipikament iktar ikun hemm riski ta' saħħa. Body mass index. Body mass index, nirringrazzjak. Ħalli nifhmu. Eżattament, illi anke min ixtieq ifittex fuqha, body mass index ħadtik indikatur ta' bej wieħed u ieħor tal-aħjar kemm ikun il-peace bħala range. Però hawnni li kont qed insemmi kemm għandna xaħam f'ġisimna li jħollu jorbot, dak li jgħidulu body fat, jiġifieri xaħam fil-ġisem percentaġġ, kemm tal-irġiel u kemm tan-nisa. Iktar ma jkun għoli, u fil-fatt l-ewwel każijiet ta' quddiem qed nara dak ir-raġel huwa 35%, jiġifieri 35% ta' ġismu ġej minn xaħam. Mela għal kull 100 kilo li għandu, 35 minnhom ġejjin minn xaħam. Waqt li l-persuna tat-tarf ieħor dak li qiegħed 8%, jiġifieri għal kull 100 kilo għandu 8 kilos biss li ġejjin minn xaħam. Dawk it-tnej, Veronika, jista' jkun li fuq il-miżin ikunu jiżnu l-istess. L-istess. Fuq il-miżin, però kemm għandhom xaħam f'ġisimhom ikun totalment differenti. Mela, dak li mbierek, jew inkella dak li ġenninna se jaħlu li trid, il-miżin m'għandniex intuħ priorità, daqskemm nagħtu priorità il-kif joqogħdu l-ħwejjeġ. Għalfejn qed ngħid hekk. Għax hekk jiena raġel li bes qmis u minn żaqqa ħadd ispara xi buttuna, dak huwa indikatur li għandi ħafna xaħam f'żaqqi. Mela mhux kemm niżen hija l-problema, però li għandi ħafna xaħam f'żaqqi. U l-problema mhux fid-dera biss, kif qed ngħidu anke fis-saħħa. Issa, tajb nitkellmu fl-aħħar minuta li għandna fuq is-soluzzjonijiet x'nista' nagħmel. Huwa ċar kristall iktar minn qatt qabel illi jekk tliet darbit fil-ġimgħa imqar, nofsija kollox, Veronika, mhux 3 sigħat. 3 darbit fil-ġimgħa, nofsija. Jekk nistgħu iktar minn 3 fil-ġimgħa, aħjar. Ħanagħmel eżerċizzju li ħaddem ġisem kollu. Issa idealment dan ikun taħt gwida professjonali u idealment nagħmluh ukoll mal-ħbib tagħna illi ħajinkoraġġuna, illi ħajamluha magħna, dak is-sapport huwa importanti. U llum la qed nitkellmu anke fuq il-maħfra u fuq ir-randan, tajjeb ukoll illi jekk xejn nieħdu l-opportunità. Ir-randan huwa 40 jum. Fi żmien 40 jum nistgħu niżviluppaw drawwiet ġodda li jiena flok ma ħadħelu. Pereżempju, mort tal-frotta waqt li qed nagħmel sagrifiċċju anke għal skopijiet reliġjużi forsi qed jgħinni wkoll biex jiena intejjeb saħħti kif wara kollox kull reliġjon tridna li ntejbu saħħitna u ngħixu fit-tul. Grazzi ħafna Mattejos għal dawk il-tarif li tajtna u biex naturalment aħna nieħdu ħsieb aktar il-figura tagħna u noqogħdu attenti aktar mhux qabadna l-ġuħ u nieħdu xi ħaġa malaj kemm nissodisfaw ruħna dak il-ħin u mbagħad imbagħtu wara. Forsi anke minn break għalli ħorwejja nieħdu pasta le. Oqgħodu attenti għax dak ridu nħallsu għalih aħna. Importanti li tieklu tajjeb, tieklu ta' spiss ftit biex intom iżommu ruħkom dejjem naturalment il-metabolizmu wkoll jibqa' jaħdem. Importanti li nagħtu każ ukoll il-figura tagħna li xwara kollox saħħitna tiġi l-ewwel u qabel kollox ukoll. Ibqgħu hemm għax għandna ħafna aktar mistiedna.